Għandi dubji kemm il-Ministru huwa ppreparat biex iwieġeb fuq is-suġġett. Din hija r-reazzjoni tal-uffiċjal fil-Ministeru ta' George Pulicino meta tlabnieh biex nitkellmu mal-Ministru dwar iċ-ċensiment tal-bidja li għadu kemm ħareġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. George Pulicino aċċetta li jitkellem ma' One News wara li fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet ġie infurmat fuq is-suġġett. Huwa ġġustifika x-xejriet negattivi li ħarġu minn dan iċ-ċensiment għaliex skontu l-prodott ta' barra jiġi ppreżentat aħjar minn ta' Malta. Il-prodott ta' barra f'ċerti aspetti ħafna drabi ikun ippreżentat aħjar. F'dan iċ-ċensiment ħareġ li l-bdiewa full-time naqsu bi 15%. George Pulicino iġġustifika dan ukoll. Noqsu bdiewa għax għandek ukoll settur ekonomiku ieħor f'pajjiżna li jista' jassorbi. Għal George Pulicino l-bdiewa għadhom ma qatawx qalbhom mis-settur għalkemm ammetta li l-futur tal-bidja f'pajjiżna jinsab meddet. L-ammont ta' bdiewa żgħażagħ huwa baxx ħafna. B'reazzjoni għal dan il-kelliem ewlieni laburist tal-bidja u sajd Anthony Giusdecelis qal li l-Gvern abbadduna lil dan is-settur. Politika ta' gvern preżenti mhix qed tħalli l-ġid mixtieq minnhom u minn dawk li huma interessati f'dan is-settur. Biżżejjed ngħidu li l-bidja u sajd fil-budget li għadu kemm ġie preżentat mill-gvern preżenti laqqas biss tissemma darba. U allura juri n-naqqas ta' priorità li dan il-gvern jagħti lil dan is-settur. Sa dan it-tant minkejja li l-medja kienet mistiedna l-konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Ministeru tar-Riżorsi u Affarijiet Rurali, il-konfużjoni f'dan il-Ministeru tiddomina kif jiġdu dawn il-filmati.